Id-direttur tal-ħabs Alex Dalli li bħalissa suppost qed ikun investigat minn inkjesta indipendenti spiċċa akkużat li ta' ordni biex tiġi stampata il-faċċata tal-orizzont u titwaħħal ma' notice board biex jarawha il-priġunieri. Skont dak li kiteb fuq Facebook il-preżentatur Peppi Azzopardi, Alex Dalli ta' ordni waħluha issa f'kull division. Din il-faċċata tal-orizzont kienet ritratt ta' ħajt ta' ċella li fuqu kien hemm teddid li tmexxija tal-ħabs. Dawn huma manuvri oxxeni, sostna Peppi Azzopardi. Intant it-tema tas-sitwazzjoni fil-ħabs kienet diskussa din il-ġimgħa waqt diskussjoni fil-programm Dritt tal-Punt, ippreżentat minn Rodri Kaġus. Tul il-programm għamel il-punti tiegħu Andrew Azzopardi, id-dekan fih dan il-Fakultà tal-Benesseri Soċjali. Jiena nkwitat għaliex 7 minn kull 10 priġunieri illi se joħorġu mill-ħabs f'dawn il-ġranet li ġejjin, Rodri, se jerġgħu jitlu. Din l-istatistika mhux Andrew, mhux Peppi, mhux Rodri qed jgħiduha, qed jgħiduha l-konsulenti tal-Gvern. Matul il-programm Andrew Azzopardi jirrakkonta kif waqt li kien il-ħabs joffri l-għajnuna tal-Università mill-fakultà tiegħu, id-direttur ftaħar bil-krib ta' priġunier li dakinhar f'Diviżjoni 6 kien qed jibki u jgħajja tal-ommu. Ħadni tul u fetaħ li bib ta' Division 6 u għalinna u mhux li biss lest li hu affidavit narġa' ngħid. Id-direttur stess għalli jisimgħu jibki għal-ommu. Jisimgħu jibki għal-ommu. U vera nisma' priġunier minn wara l-bib u mhux jien biss. Jgħajjat mami. Iwa daċ salvaġizmu. Blima immaġinazzjoni staw nitkellmu fuq riabilitazzjoni. Blima mod, as qrib. Mistoqsix se jiġri dwar is-sitwazzjoni f'Kordin, Azzopardi qal li hemm diversi persuni li jridu jġorru responsabilta. He is not fit for purpose. Jiddispjaċini Bajrin. Morqod ħuħsib it-tarmak. Għamlu Ministru tat-tarmak, għamlu Ministru tas-siġar, għamlu Ministru ta' ma nafx ta' xiex, għax ta' s-siġar ma fadal, għamlu ta' xi ħaġa, imma mhux ta' das-settur. Andrew Azzopardi esprima tama li l-Gvern jagħti widen għal mit-proposta li ħareġ bihom dwar il-faċilità korrettiva. Fuq Net Television il-professur tkellem ukoll dwar id-diżastru li hemm fis-sistema ġudizzjarja. Podina għandna fil-Criminal Justice System għax aħna qed nitkellmu fuq il-ħabs. Imma mill-ħoloq l-oħrajn, mill-ħoloq l-oħrajn, podina hemm kollas. Għaliex? U din ħaġa oħra. Għax għandna mbagħad Ministru tal-Ġustizzja illi moħħu li jiddefendi lilu nnifsu għaliex qed jgħajjar in-nies ġaħan. Il-votanti ġaħan. Għandu qed jipprova jibni l-image tiegħu biex iżomm fil-wiċċ tal-ilma politiku. Ara kif sirna. Is-sistema kollha hija imnawra. Fl-istess programm għamlu l-interventi tagħhom il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Darin Karabott u l-opinjonista u preżentatur Peppi Azzopardi li wkoll insistew dwar il-ħtieġa immedjata ta' riforma mill-qiegħ fil-faċilità korrettiva ta' pajjiżna.